L-MUT qed toġġezzjona għal deċiżjoni maġla li ttieħdet mit-tmexxija tal-MCAST fejn kif ġie kkomunikat lill-impjegati u l-istudenti ftit tal-jimilu l-MCAST twaqqaf uffiċċju msejjaħ tal-Ombudsman u ħatar persuna li tokkupa grat għoli fit-tmexxija tal-MCAST bħala Ombudsman. Fi stqarrija l-MUT qalet li din id-deċiżjoni tqajjem diversi mistoqsijiet, partikolarment dwar jekk l-istruttura li twaqfet hix konformi mal-leġiżlazzjoni li tirregola kemm l-istess MCAST u kif ukoll l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Ombudsman li jinkludi Ombudsman għall-Edukazzjoni li diġà għandu l-mandat sabiex investiga sitwazzjonijiet fis-settur post-sekondarju u terzjarju, inkluż l-Università u l-MCAST. Aktar kmieni din il-ġimgħa l-MUT komunikat ma' tmexxija tal-MCAST fejn oġġezzjonat għal din il-ħatra u sostniet li l-uffiċċju li ġie mwaqqaf għandu rwol ta' investigatur, prosekutur u eżekutur ta' deċiżjonijiet li żgur mhuwiex konformi mal-ebda rwol ta' Ombudsman jew uffiċċju ta' grievances. Għaldaqstant l-MUT tistaqsi kif dan l-imsejjaħ Ombudsman se jkollu l-indipendenza u l-awtonomija sabiex jinvestiga u s-serenità sabiex jiddeċiedi dwar każijiet imresqa qudiemu meta mhux biss huwa parti mit-tmexxija tal-MCAST imma huwa wkoll impjegat tal-istess kulleġġ. Dan imur kontra kull spiritu u għan li għalih jinħatar l-Ombudsman. Dan kollu, speċjalment il-fatt li dan l-uffiċċju mhuwiex awtonomu mill-MCAST peress li huwa mmexxi minn uffiċjal għoli fit-tmexxija tal-MCAST juri b'mod ċar li l-ebda impjegat ma jista' jkollu fiduċja f'din l-istruttura fejn kull ma jingħad jista' jintuża mill-istess uffiċċju kontra l-individwu. Dan il-konflitt fl-istruttura jista' saħansitra jwassal għal passi dixxiplinari kontra individwu li jressaq każ quddiem l-uffiċċju u li saħansitra jista' jwassal għal telf ta' impjieg jekk dak li jingħad jintuża kontra l-impjegat. Minnaħa tagħha tmexxija tal-MCAST ġustifikat id-deċiżjoni mal-MUT fejn fi ftit kliem saħqet li l-bord tal-gvernaturi tal-MCAST jista' jagħmel li jrid. L-MUT temmen li kemm din l-attitudni lejn oġġezzjoni leġittima tal-MUT u kif ukoll din id-deċiżjoni maġla li ttieħdet ma tawgurax tajjeb li tmexxija tal-MCAST. L-MUT se tibqa' tkompli jissostni l-argumenti tagħha kontra din id-deċiżjoni fil-waqt li twissil il-membri tagħha sabiex ma jikkoperawx mal-uffiċċju hekk imsejjaħ tal-Ombudsman tal-MCAST.